Analiżi tal-investiment soċjali fil-budget tal-Gvern matul l-aħħar snin turi li aktar ma kibret l-ekonomija f'pajjiżna, aktar żdied l-investiment fis-settur soċjali. Fil-fatt waqt li fl-2012 Malta kellha prodott gross domestiku ta' 7 biljuni 479 miljun euro, għall-aħħar sena sħiħa li hemm ċifri disponibbli, jiġifieri l-2023, jirriżulta li l-ekonomija Maltija aktar mill-irdupjat fejn iċ-ċifri telgħu għal 20 biljun 542 miljun euro. Matul l-istess perjodu dan it-tkabbir ekonomiku wassal biex kiber il-budget nazzjonali, fejn aktar minn 10 snin dan tela għal 7 biljuni 348 miljun euro fl-2023. Din iż-żieda fil-budget nazzjonali waslet biex jiżdied l-investiment fil-qasam soċjali matul l-istess perjodu ta' snin. Għaldaqstant waqt li nnefqa fuq il-qasam soċjali matul l-2012 laħqet il-biljun u 47 miljun euro, l-investiment fuq il-qasam soċjali jiġifieri benefiċċji u servizzi soċjali, akkomodazzjoni soċjali, inklużjoni u anzjanità attiva fis-sena 2023 tela għal 2 biljuni 699 miljun euro. Il-fatt li aktar riżorsi qed jiġu allokati għal qasam soċjali juri l-impenn tal-Gvernu tal-pajjiż biex jiġu indirizzati l-isfidi soċjali b'mod sostenibbli. Dan huwa sinjal ta' kif l-ekonomija tista' tkun effettiva jekk akkumpanjata minn politiki soċjali b'saħħithom li jagħtu priorità lil ħarsien soċjali taċ-ċittadini Maltin u Għawġin.